Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat kelliema l-Laburisti ġustifikaw il-bini fuq Arto u DZ fiż-Żonqor. Waqt attività politika fil-Gargur, is-Sindku ta' Marsa Skala Mario Kallejja mhux talli ġustifika iżda talli kważi beda jiftaħar bid-deċiżjoni tal-Gvern Laburista li jagħti l-art taż-Żonqor għall-iżvilupp. Skont dan il-kelliem ta' Muscat, hemm bżonn li tinbena Università tal-Ġordaniżi fuq Arto u DZ minħabba l-iskart. U minn imru ż-Żonqor bħali id-dur ta' kuljum jinduna illi dawk li ġew hemmhekk ma kinux qed jgħidu sewwa għax il-ħmieġ li hemm dik in-naħa ta' Żonqor ma stajniex xi darba nerbħuh jekk mhux se jsiru daw il-proġetti kapitali. Bl-istess kelliem Laburista jgħid grazzi lil Muscat talli xorta se jeqret parti sostanzjali taż-Żonqor minkejja l-oppożizzjoni qawwija mill-poplu għal dan. Tant inti bnidem ġenwin, tantu gveru, meta ngħidu li l-gvern jisma', meta rajt il-kontroversja, kellek il-kuraġġ li tintaqa' mal-ambjentalisti u wasalt tal-konklużjoni magħhom biex minn 90 tomna naslu għal 35 tomna. U dak grazzi lilek. Il-kummenti tas-Sindku ta' Marsa Skala sabu l-approvazzjoni ta' Joseph Muscat li kien bil-qiegħda ftit passi bot minnu waqt intervista politika. Dan kollu jikkuntrasta bil-kbir mal-pożizzjoni ċara u inekwivoka tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li kommetta ruħu illi ma jkunx hemm bini fuq Arto u DZ fiż-Żonqor. Gvern Nazzjonalista ġdid jara illi iż-Żonqor ma tinbenix. Intant waqt l-attività politika laburista fil-Gargur, il-Prim Ministru ma qatx lura milli attakka numru ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista bil-Prim Ministru saħansitra jirredikola l-Partit Nazzjonalista dwar il-proposti tiegħu fuq persuni b'diżabilità.